Inkejlu dak li jott. Dan kien espress mill-ekonomista Jonathan Spiteri f'kitba ta' opinjoni fuq The Sunday Times of Malta dwar l-introduzzjoni tal-Wellbeing Index fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista Int Malta għall-elezzjoni ta' 30 ta' Mejju li ġej. Spiteri nota kif dan il-kejl jindirizza b'mod partikolari is-suġġetti li saru priorità għal poplu dan l-aħħar bħal kwalità tal-ħajja u l-benesseri. Allura l-introduzzjoni ta' tali kejl f'manifest elettorali huwa pass kruċjali biex ikomplu jintlaħqu l-aspirazzjonijiet tan-nies. Dan jista' jsir wara li pajjiżna għandu pedament ekonomiku b'saħħtu li wera r-reżiljenza tiegħu waqt daqqiet internazzjonali bla preċedent bħal pandemija, il-gwerer sussegwenti u l-pressjonijiet inflazzjonarji. Bekk issa skont Spiteri, kejl bħal dan se jiżgura trasparenza u kontabilità dwar xi ħaġa li s'issa kienet ftit astratta biex titkejjel. Iżda dawn l-isfidi fil-kejl li ġew indirizzati permezz ta' dak li qed jipproponi il-Partit Laburista permezz ta' 10 dimensjonijiet b'żewġ indiċi għal kull waħda li jiffukaw fost oħrajn fuq is-sostenibilità ambjentali, is-saħħa u l-kwalità tax-xogħol. Spiteri nnota kif dawn id-dimensjonijiet se jitkejlu b'metriċi kwantitattivi minn sorsi ta' reputazzjoni bħall uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika u l-Eurostat. B'dan kollu l-Partit Laburista se jolli l-aspettattiva tal-elettorat għal dak li jistenna mill-partiti politiċi f'pajjiżna li issa mhux biss se jaraw il-manifesti twettaq xew le, iżda kif l-implementazzjoni tal-miżuri se tkun qed ittejjeb il-ħajja b'mod tanġibli. Dr. Spiteri tem jgħid kif it-twettiq ta' dan il-kejl li Gvern Laburista jingħata l-fiduċja mistenni li jitpoġġi lil pajjiżna fuq quddiem fejn jidħol il-kejl tal-kwalità tal-ħajja fl-Ewropa u anke fuq livell dinji.